Naħseb dak li għaddejna tul snin. Żmien ta' tibdil xi stejjer li għalmuni. Esperjenzi li jibdlu tgħid tal-aħjar kemm fit-tajjeb wara l-biki ngħix aħjar. Jien naf li kolli nerġa' ngħix minn ġdid, ftit hemm li nibdel. Xejn mhu għal xejn anke il-ħażin jagħmel kif temmen fik tul ħajtek. Jien nemmen dak li għamilna kien għal-ġid. Ma kunx kien jien dejjem sibt min jgħinni. Differenzi li fixkluk u ġie il-qalb. Issa tajjeb dejjem jirbaħ fuq l-imrar. Jien naf li kolli nerġa' ngħix minn ġdid, ftit hemm li nibdel. Xejn mhu għal xejn